Iċ-ċarġ deffer tal-Istati Uniti għal Malta, Ken Toko, faħħar it-tmexxija ta' pajjiżna matul l-akbar sfidi li ffaċċjat id-dinja fl-aħħar snin b'referenza għal kontribut Malti fil-Presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, u anke permezz ta' siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda. Toko esprima din il-fehma fil-preżenza l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u d-Deputat Prim Ministru Ian Burch waqt id-diskors tiegħu fl-okkażjoni taċ-ċelebrazzjonijiet fl-okkażjoni tal-249 anniversarju mill-indipendenza tal-Istati Uniti fl-4 ta' Lulju u semma wkoll il-kooperazzjoni bejn Malta u l-Istati Uniti dejjem qed tikber mhux l-inqas fir-relazzjonijiet kummerċjali. Hawnhekk innota li l-investimenti totali tal-Istati Uniti f'Malta qed jaqbżu il-$5 biljun. Min-naħa tagħha l-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, espremiet ir-rikonoxximent tagħha għal progress li sar fil-kooperazzjoni bilaterali matul is-sena li għaddiet u enfasizzat l-impenn komuni taż-żewġ gvernijiet biex indirizzaw l-isfidi globali tal-lum. Ix-ċarġ deffer tal-Istati Uniti għal Malta qal li ħares il-qudiem għas-sena d-dieħla feluq il-250 anniversarju tal-indipendenza Amerikana u tenna li jinsab konvint li Malta se tkompli tkun fost l-eqreb sieħba tal-Amerika.